Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Kif Ġesu niżel minn fuq il-muntanja, folol kbar marru warajh. U resaq fuqu wieħed lebrus inxteħed qudiemu qallu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Irrid, kun infejjaq. U minnu fih ġismu indaf mill-lebbra. U qallu Ġesu: Qis li ma tajt lil ħadd, iżda mur uri ruħek lil qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej. Naħseb il-lum il-koll kemm aħna bħal dan il-lebrus ninsabu quddiem il-mulej ngħidulu: Mulej, jekk inti trid tista' tfejjaqni. U Ġesu lill-lebrus qallu: Irrid. U Ġesu lili u lilek illum qiegħed jgħidilna: Irrid. Gwaj jekk jiena naħseb li m'għandi bżonn infieq. L-agħar ħaġa hija meta il-marid jaħseb li hu b'saħħtu. Meta d-dajjef jaħseb illi huwa mimli enerġija u ħadd ma jista' għalih. Hija naturalment it-trikk tax-xitan li jikkonvinċina li aħna m'għandniex bżonn talla għaliex nistgħu immexxu weħidna. Għaliex nistgħu naffrontaw it-tempesti mingħajr ma noqogħdu niskomodaw lil Alla u mingħajr ma noqogħdu niskomodaw lil nfusna u mmorru għand Alla. U għal-bniedem superf, il-bniedem illi bħal Adam u Eva irrid jiġri Alla. M'għandekx bżonn ta' ħadd li joqgħod jgħidlek x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin. Għax intom Allat. U meta jien nibda nimmaġina li jien Alla, allura hawnhekk ix-xitan ikun għamel l-ikbar rebħa tiegħu. Ix-xitan ikun ġalek tikol it-tuffiħa illi tikxef li jien tarwien. Tikxef li jien m'inti xejn. U tistħi minnek innifsek. Jiena naħseb illi il-kol kemm aħna xi ftit lebrużi, kelma daqsxejn kera li qegħdin nippruvaw nevitawha għax tbeżżana li mġiddem. Il-bniedem lebrus jaf li qabad it-triq tan-niżla u m'hemmx ċans joħroġ minnha. Għax jibda jinduna li ġismu qed jaqab biċċa biċċa. Jibda jinduna li qiegħed jitmermer.
U dak huwa li qiegħed jiġrilu l-bniedem illum. Il-bniedem li waqa' minn fuq il-pedestal. Il-bniedem li b'daqsxejn ta' virus kisser l-eruq kollha li kienu qegħdin jiżommuh fuq il-ġnejjer. Naturalment għedna illi dinja battalja bejn l-ispirtu tajjeb u l-ispirtu ħażin. X'inhu l-ispirtu tajjeb? L-Ispirtu Santu. Iżjed minn hekk l-anġli huma kollha spirtu tajbin. Meta tidher il-Madonna, per eżempju, qed naraw spirtu. Għaliex naraw il-ġisem li kienet teġbieħ fuq din l-art, il-ġisem li jweġġa, il-ġisem li joħroġ id-dem minnu, spirtu. U dak huma spiriti tajbin. Spiriti li jippruvaw jidħlu fina, jgħinuna biex aħna nilħqu il-quċċata tal-perfezzjoni tagħna. Imma mbagħad hemm l-ispirti ħżiena. Sejħulhom xjaten. Sejħulhom spiriti negattivi. Sejħulhom allat folos. Ma dan huma l-ispirti ħżiena li l-għan tagħhom huwa li jiddistruġġuna. Spiriti li jbeżżawna. Kemm drabi niġu quddiem persuni li jgħidu hemm xi spirtu ħażin fid-dar qed inħoss preżenza negattiva. Qed inħoss il xi ħadd jabbuża minni. Qed inħoss kważi dalma quddiem għajnejja u m'iniex kapaċi nikkontrolla lili nnifsi. U l-ispirtu li jifdok għal kriminalità u l-ispirtu li jihdok għal pornografija. U l-ispirtu illi jmexxik mid-triq kompletament żbaljata. U meta inti tasal f'ċertu moment tinduna li qiegħed titqal. U tinduna li ma tistax toħroġ minnu. Mhux biss. Imma għandek ħafna li jippruvaw jidħlu f'kuntatt mal-ispirti ħżiena. Dawk li jilagħbu bil-Ouija board. Dawk li jilagħbu bl-okkult. Dawk li jsejħu lis-Satana, lil-Luċifru, ħalli jgħinhom fil-ħtiġijiet jew fil-kapriċċi tagħhom. Spiriti li ħafna drabi jinħbew. Jinħbew taħt tip ta' reliġjoni jew oħra. Llum naturalment bin-New Age nħolqu ħafna minn dawn it-tip ta' spiriti li jsejħulhom iċ-channeling. Donnu nidħol f'kuntatt mal-ispirtu ta' xi ħadd li miet sena ilu biex jagħtini l-intelligenza. Minflok ma nidħol
kuntat ma l-Ispirtu Santu li jagħtini l-enerġija kollha li jien għandi bżonn. Ġisus qallhom lill-Apostli jallimkom kollox mill-ġdid, m'hemmx għalfejn tikkonfondu x'sejrin twieġbu u tgħidu quddiem min jakkużakom, għax hu stess jiddefendikom, ma nemmnux dan. Kultant nemmnu aktar ir-rajki, enerġija oħrajn. Kultant nemmnu iżjed Allat Ġappuniżi, Allat Ċiniżi. Ħafna drabi permezz tal-mantra nippruvaw permezz tal-yoga, tal-meditazzjoni trascendentali nixorbu dawn l-enerġiji. Ma dawn l-enerġiji minn fejn ġejjin? Da mhumiex enerġiji naturali. Huma l-enerġiji illi qarraq bihom lilna x-xita. U allura jiftħilna l-bibien. ħajju l-kontrollu, għanna minn għalina nkunu qegħdin nieħdu il-kontroll aħna tagħna nfusna, ma fir-realtà insiru skjavi. Illum qegħdin nagħmlu talba l-Mulej. Mulej, eħlisni mill-ispiritizmu u minn kull spiritu negattiv fil-ħajja tiegħi. Wiftaħni għall-Ispiritu Santu. L-enerġija vera. Trid tirċievi l-enerġija. L-Ispiritu Santu huwa enerġija. Hekk jsejħulu is-Santi Padri Griegi. Trid tieħu l-enerġija ħuda mill-Ewkaristija. L-Ewkaristija li tat enerġija li tant martri. Min għandu l-enerġija li affronta l-mewt għall-imħabba ta' xi ħadd, għall-imħabba tal-Mulej? Min fejn iġġiba dik l-enerġija? Min fejn qed iġġibuha l-enerġija tant missjonarji illi ħallu art welidhom u jgħaddu friskji kbar. Insibu martri kuljum. Min fejn qed iġġibuha din l-enerġija? L-enerġija li toħodha mill-kelma tal-Alla. Dawn l-ispirtu veru. L-ispirtu negattiv jamik. L-ispirtu negattiv ġalek taħseb li jien Alla. Li ħadd ma jista' rik. U għawna l-ura il-lejla bl-umiltà kollha. Għal dan il-bidem l-Ebrus immorru qudiem il-Mulej u ngħidulu Mulej, tista' tfejjaqni. Mulej, ejni, ħalli din il-lebra dan il-ġidiem jimur minn fuqi. U ħajti tinbidel. Il-paċi, id-dan ħossa, minn flok is-superja, tidħol l-imħabba. Minn flok ir-radja tidħol il-ġentilezza. Minn flok il-biża tidħol is-sikurezza. Minn flok il-ħossni waħdi, il-ħossni kuntent li jiena qiegħed nitbanda l-dirajn il-Mulej. Dan huma l-effetti, dan huma r-riżultati, dan huwa l-frott.
الليلة قاعدين hawn mulej jew qegħdin nisimgħu din il-quddiesa bħala talba. Talba mulej l-ewwel nett tal-ġan żgħażagħ illi propju mibxula il għaliex jixtiequ l-affermazzjoni tal-personalità tagħhom. Qegħdin jidduqu u jiġru wara dak illi ma jtihomx il-veru skop ta' ħajjithom. Impoġġuhomlok f'idejk mulej. Jista' jkun ibni, tista' tkun binti. Mulej impoġġilek f'idejk dawk il-koppji kollha illi b'mod jew ieħor m'għandhomx enerġija jaffrontaw id-diffikultajiet tal-familja. U l-unika soluzzjoni hija li jinfirdu. Impoġġilek mulej saċerdoti li jinsabu fi kriżi il għaliex jħossu lill-Alla l-vot minnhom. Impoġġilek mulej il-kull minnhom qarrab. Il-dawk li jħossuhom id-disturbat u jimlina llum bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Spiritu Santu, int l-enerġija vera, ejja l-lejla, idħol fina l-koll, tina l-forza, tina l-qawwa, tina l-erf, tina l-kuraġġ. Ejja, Spiritu Qadis, niftaħlek il-bibien bera, ħalli tkun int il-veru Sinjur tal-ħajja tiegħi. Isma